Mijiet ta' Maltin u Għawċin il-bira fil-għaxija nġabru fil-ground ta' Ħalaxa għal kunċert kbir ta' grupp leġendarju ta' snin 70 Smokey. Il-folla li nġabret il-bira fil-għaxija għal dan il-kunċert ikkonfermat il-popolarità li għadu jgawdi dan il-grupp. Sjaw nofs ta' divertiment għal daw kollha preżenti, diski kollha popolari bil-qofol jintlaħaq meta Smokey kantaw Needles and Pins u fuq kollox Living Next Door to Alice. Il-kunċert tal-bieraħ kien organizzat mill-għaqda mużikali Santa Maria ta' Ħalaxa, kunċert li segwa dak mill-grupp Tribalium qabel u li kien parti minn ġimgħa ta' attivitajiet qabel ma f'Ħalaxa tkun iċċelebrata il-festa ta' Santa Maria bħallum ġimgħa. L-ispettaklu tal-bieraħ kien ippreżentat mill-preżentatur ta' Clinton One Clint Bajjada u inkluda divertiment mużikali b'mużika ta' snin 80 qabel ma telgħu Smokey fuq l-istage għal ħabta tal-10:30.